Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, grazzja lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżis l-lum għeddu nofrdi l-Quddisa għal-Ruħ Salvinu u Marija Kawki. U fil-Vanġelu l-lum se niltaqgħu ma' Ġesu li jibat lid-dixxipli tiegħu, jibathom biex ixandru il-messaġġ tiegħu stess. Li kiew nitolbu l-mlej il-grazzja biex li jenna li sejħilna biex nimsu warah, naċċettaw ukoll meta jibbatna inxandru il-messaġġ tiegħu. U biex nitħejju tajjeb għal din laqa ma' Ġesu, ejja wissa nofrulu kull nuqqas li stajna għamilna. Int li tiftaħ dirajk lil-midinbin u taħfrilhom, mulej ħnina. Int ir-raj tajjeb li tara fin-naġ tiegħek, Kristu ħnina. Int li tfittex in-naġa l-mitlufa, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla, fl-għoli ta' smewiet, paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħid nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla intur id-dawl tal-verità tiegħek lil dawk li jitbedu mit-triq it-tajba u bekk tgħinhom jerġgħu isibuha. Għamel li kull min jistqar li nisrani ibiet minnu kull ma jtebba lil dan l-isem u jfittex biss dak li jagħmillu ġieħ. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Mur ħabbar lill-poplu tiegħi. Qari mill-ktieb tal-profeta Amos. F'dak iż-żmien Amasija, Assis ta' Betel, qal lil Amos: Mur bniedem veġġenti, itlaq lejn l-art ta' Ġuda u ħobżu kulu hemm u ħabbar hemm u tkomplix iżjed ħabbar ġo Betel, għaliex Betel santwarju tas-Sultan, it-tempju tas-Saltna. Wieġeb imbagħad Amos u qal lil Amasija: Jien m'iniex profeta, lanqas bin profeta, jien biss raj u niżbor il-ġummajs. Iżda l-mulej qabbadni minn wara l-merħla u l-mulej qalli: Mur ħabbar il-poplu tiegħi Iżrael. Il-kelma tal-mulej roddu ħar lil Alla, salm sponsorjali ngħidu flimkien: U rililna mulej it-tjiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina, ngħidu flimkien: U rililna mulej it-tjiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Ħanisma' xi jgħid Alla, il-mulej isli mixandar, ripi tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jagħmar is-seb fartna, ngħidu flimkien: U rililna mulej it-tjiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. It-tiba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u s-slim jitbowsu. Il-fedeltà mill-art tinbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Ngħidu flimkien: U rililna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u art ngħatat il-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u slim fuq il-passi tiegħu, ngħidu flimkien: U rililna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. It-tieni qari. Għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja. Qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Efessin. Imbierek Alla u Missier Sidna Ġesu Kristu li berikna b'kull xorta ta' barka spiritwali fis-smawwiet fi Kristu. Hekk u għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qadisa u bla teba qudiemu fl-imħabba.
Iddestinana minn qabel li nkunu għalih u lijiet adottivi permezz ta' Ġesu Kristu. Hekk oġob l-rieda tajba tiegħu għat-tifħir tal-glorja tal-grazzja tiegħu li bija mlina fil-maħbub tiegħu. Fih aħna għandna l-fidwa bid-demm tiegħu, il-maħfra tad-nubiet skont l-għana tal-grazzja tiegħu. Bija fawwarna fl-erf u laqa l-kollu u għarafna il-misteru tar-rieda tiegħu, il-pjan li joġob ifassal fih minn qabel u li kellu jseħħ meta tasal il-milja ta' żminijiet, jiġifieri li kollox jinġabar taħt ras waħda li hu Kristu, kull ma hu fis-sema u kull mu fl-art. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lil Alla, joġobkom qumu bil-wieqfa l-Evanġelu. Alla tasina Ġesu Kristu idawwa l-għajnejn ta' qalbna biex narfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħna. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu sejjaħ it-tnax u beda jibgħathom tnejn fil-waqt li tawhom is-seta fuq l-ispirit il-ħżiena. U wissihom biex ma jieħdu xejn magħhom għat-triq ħlief ħatar, la ħobs, la ħorġa u lanqas flus fi ħżiemhom, imma li jilbsu l-qrieq u ma jxiddux żewġ tilbiesi. Qalilhom fejn titħlu f'xi dar ibqgħu fija sa ma titilqu minn hemmhekk. U jekk xi post ma jilqgħukomx u ma jisimgħukomx, itilqu minn hemm u farfru trapp minn taħt saqajkom bħala xhieda kontrihom. Ħarġu mela jxandru biex in-nies jindmu u keċċew bosta xjaten u dilku ħafna morda biż-żejt u fejquhom. Il-kelma tal-mulej. Biex nifhmu dan il-Vanġelu, irridu nifhmu l-kuntest li fih qed jingħad, li fih qed iseħħ. Minn għandek dan Ġesu, dan il-profeta li ħareġ fil-ħajja pubblika, kien hemm xi nies bdew isegwuh, bdew jisemgħu it-tagħlim. Nistgħu ngħidu aħna li niġu l-Knisja nhar ta' Ħadd u anke matul il-ġimgħa li nisimgħu il-kelma tal-Alla b'mod kontinwu. Però wasal punt li Ġesu lil dawn li kienu qed isegwuh, lil dawn li kienu qegħdin jisimgħu il-kelma tiegħu, wasal mument li xtaq jibgħat lilhom jippritkaw minn floku. Għax Ġesu li jagħmel hu mhux biex jidherru, mhux biex jieħu xi paga jgħallem, imma jgħallem is-saltna ta' Alla u jixtieq li kulħadd jipparteċipa f'din li aħna nsejħula Knisja. Kulħadd bir-responsabbiltà tiegħu, kulħadd imsejjaħ jagħmel il-ġid fil-post fejn hu jagħmar, fid-dar, fl-iskola, fil-postijiet tax-xogħol tagħna, fil-familji fejn nintaqgħu, kullimkien. Illum qegħdin fil-Knisja wara l-Qudiesa forsi hawn min jintaqa' mal-familji llejla, forsi waqt il-partita kulħadd u msejjaħ ikun mhux biss dixxiplu, jiġifieri jimxi wara Ġesu, imma wkoll apostlu. U f'dan l-Vanġelu tal-lum nistgħu nindunaw din is-sejħa li jagħmel lil dawn id-dixxipli lil kull wieħed waħda minnha. Mela l-ewwel qabel kollox nistgħu ninnutaw li hu Ġesu li jiddeċiedi li jibgħathom. Mhux huma jieħdu inizjattiva biex imorru jippritkaw, imma Ġesu jibgħathom. Issa bħalma bagħat lil dawn id-dixxipli qed jibgħat ukoll lili u lilek biex aħna nagħmlu l-ġid fid-dinja żgħira tagħna. Kif bagħathom? X'imbagħathom ma qadx jgħidulhom issa tridu tkunu preparati, tridu tagħmlu xi eżami, tridu tmorru
ippreparati sew li anzi qalilhom biex jiddependu biss minn Alla. Qalilhom tieħdux magħkom la flus, la ħorġa, la ħobs u lanqas tilbisi biex tbidlu. Ħudu biss il-qorq ħadkun tistgħu timxu u tkomplu tagħmlu l-ġid mingħajr tfixkil. U din l-istedina li qed jagħmlilna Alla xi kultant quddiem is-sejħat anke żgħar li jagħmlilna Alla, pereżempju li tkun ġenitur, li tkun nannu, li tkun student, meta tkun għadek żgħir qed tiddeċiedi ġibx tfal fid-dinja. Quddiem dawn is-sejħat wieħed jista' jaqta' qalbu, imma Ġesu qed jgħidilhom jafdaw bis-falla, mhux fil-kapaċità tagħhom. Dan il-vjaġġ li ser jagħmlu din il-missjoni dawn l-apostli jekk wieħed jinnota mhix għall vantaġġ tagħhom. Mhix biex jiggwadanjaw xi ħaġa huma, imma biex l-oħrajn ikollhom il-ġid, biex ħadd ieħor jisma' bil-kelma ta' Alla. U l-istess kull sejħa tagħna. Is-sejħa li jagħmlilna Alla mhux biex niggwadanjaw aħna, imma biex il-ħadd ieħor inqarbuh lejn Alla. U waqt li qed nagħmlu dan, imbagħad aħna wkoll noqorbu lejn Alla. Għax inkunu nkomplu dak li bedaw. Xi ħaġa oħra nnutaw fil-Vanġelu x'inqalilhom fejn ma jilqgħukomx, tinkwetawx, aqbdu u tilqu, taħlux ħin hemmhekk, morru post ieħor. Hawnhekk Ġesu qed jindikalna li s-saltna tal-Alla mhix m'għandha tkun imponuta fuq ħadd. Ma nistax innobbliga lil xi ħadd jagħmel xi ħaġa tajba. Laqas nista' nobbliga lill-uliedi jew ngħajjarhom jekk ma jmorrux il-qudiesa. Dak hu jridu ħallu f'idejhom u Ġesu jinsisti b'mod ċar li l-individwu bħala adult għandu responsabilità hu. Ir-responsabilità tiegħi li nagħmel it-tajjeb li nxandar il-kelma ta' Alla. Ħafna drabi jkun hawn ħafna konflitti tisma'. Ġenituri inkwetati għax it-tfal ma jmorrux knisja, forsi wħud minnkom hawn preżenti. Wieħed għandu jagħmel mistoqsija li t-tfal għedtilhom darba bħala adulti biżżejjed. Il-fatt li tmur inti l-Knisja diġà u ta' eżempju tajjeb, anki jċemplu l-ħadd tgħidilhom għadni ġej mill-qudiesa dak diġà eżempju tajjeb. Però mbagħad wieħed meta jidħol f'ċerta età u t-tfal tfarfru, wieħed għandu jistaqsi lil mulej u jgħidlu fejn tridni nagħmel il-ġid. U ħafna drabi dak il-ġid maħniex imsejħin nagħmluh mal-familja prossima tagħna, ma' uliedna x'dawk issa għandhom l-età tagħhom, il-ħajja tagħhom, imma l-mulej jibda jħajjarna u jnebbaħna biex nagħmlu ġid anke ma' oħrajn, forsi ma' koppji oħrajn, forsi ma' żgħażagħ oħrajn, forsi nagħtu għajnuna fil-parroċċa jew xi grupp ta' volontarjat. Allura Ġesu illum qed jibatna. Normalment il-kriterju ta' meta jibatna hu l-paċi. Inkun naf Alla x'irid minni jekk dak li qed jitlobni iġib il-paċi fil-qalb tiegħi. Jekk jien hemm xi ħaġa qed timlini dejjem bit-tensjoni, jista' jkun li mhix ġejja minn Alla. Għalhekk jew nitolbu l-mulej l-ewwel qabel kollox il-konoxxenza li nirrikonoxxu li lil kull wieħed waħda minna Alla qed jafdah b'xi ħaġa ta' min iżgħira ta' min kbira. Ejjew nitolbuh inkunu konxji tal-eżempju li aħna msejħin nagħtu tar-responsabbiltajiet tagħna, ejjew ma nimtlewx biżżejjed b'ansjetà biex ma naħsbux li din hi proġett tagħna, u ejjew nitolbuh jinqeda bina biex ikompli jagħmel il-ġid kif inqeda f'dawn id-dixxiepli. Fiskiet nitolbu fuq dan. Issa numu bil-wifqa u nistqarru flimkien il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx, f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl.
imnissa il-mux mamul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuħ għalina, bata taħt Ponzu Pilatu mietu difnuh. Fit-tielet jum għam beliwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq l-lemin tal-missier. Għandi jerġi jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li jum weġġaħ fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fuq il-profeti. Fi Knisja waħda, Qaddisa Kattolika Apostolika, nistqar ma'mudija waħda l-maħfta d-nubiet, nistenna l-qawma mill-ewiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. U t-leżis jew issa b'kuraġġ irresqu t-talb tagħna lill-missierna tas-sema. Tolbuk Missier Ħanina l-Knisja għal min jieħu ħsieb fil-Knisja, il-Papa, l-Isqifijiet, is-Saċerdoti, il-Katekisti, biex il-Knisja tkompli tara f'dejjem il-missjoni li qed jafdala Ġesu. Nitolbu. Tolbuk Missier Ħanin fakkarna dejjem li aħna parti mill-Knisja u li l-kull wieħed waħda minna int qed tafdalna vokazzjoni speċifika. Nitolbu kenna biex nindunaw dejjem aktar b'dak li qed issejħilna nagħmlu u nagħmluh mingħajr ħafna nkwiet żejjed. Nitolbu. Resqulek Missier Ħanin it-talba tal-Pellegrini kollha jiġu jżuru dan is-santwarju, mod speċjali dawk li jkunu għaddejjin minn xi diffikultà. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna lill-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbuti bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Din l-offerta mulej nikkonsagrawha lill-ismek u nitolbuk li jassaffina u tagħtina l-għajnuna biex minn jum għal ieħor nagħmlu opri li jixirqu lill-ħajja tas-sema. Bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nizzuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kullimkien irraddulek ħajr bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fiha u qassamt il-jiem u żminijiet. Sawart il-bniedem skont ġbija tiegħek u qedtu fuq l-eġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq il-ħlejjaq kollha u jfaħrek bla qiegħda fl-eġubijiet kbar tiegħek bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna lkoll infaħruk u ferħ kbir intennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Hija bil-glorja tiegħek. Sanna fl-ola tas-smawiet. Osanna fl-għoli ta' smawi. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti
bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tali d-dixxiepli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġrat il-ħajr, tali d-dixxiepli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ għaw minn tiegħek, nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax ogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċakontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Salvinu u Marija Kawki, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għatrinna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, żewġa Ġuseppi, l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħix fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fiha, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-lam ta' dinja ħenna li. Danu il-ħaruf tal-lam, danu li jneħħi id-nubiet ta' dinja. Ħen jien dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu. Issa li mlejtna bajnuna kbira, nitolbuk mulej biex dejjem tagħtina d-doni meħtieġa s-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nifqu nfaħruk. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.